Intlaqa tajjeb ferm min-nies il-ġnien tal-ħolm fi Pjazza San George fil-Belt Kapitali Maltija. Din l-oażi ħadra saret b'inizjattiva tal-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta bħala parti mill-attivitajiet tal-Valletta Green Festival. Fil-fatt dan il-ġnien tant kien għalqab in-nies li żaruh li tħabbar li se jkun qed jiġi estiż b'ġimgħa oħra biex bekk il-ġnien tal-ħolm se jservi ta' pulmun aħdar fiċ-ċentru tal-Belt sa jum l-omm. One News mar fuq il-post fejn tkellimna ma' Melo Balzan, id-direttur maneġerjali ta' Derek Garden Center li organizzaw dan il-ġnien temporanju. Hawnhekk huwa spjega magħna kif nibdet l-idea tal-ġnien. Dis-sena il-kunċett kif nafuha s-soltu l-infjurata, il-Valletta Culture ħarġu bl-idea li xtaqgħu jagħmlu ġnien. U aħna ħadna dak il-challenge speċi u għamna ċaġa differenti. Disinjajna ġnien tipiku mediterran, il-pjanti kollha li għawaw huma pjanti kollha li jgħixu ġu pajjiżna, Vordiri, huma kollha pjanti tal-Mediterran u wara daw it-tip ta' pjanti ħajntużaw anki fi proġetti. Fl-istess jum meta tħabbret l-estensjoni ta' dan il-ġnien miċ-ċermen tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef, One News seta' jifhem ir-raġuni wara din l-estensjoni. Hekk kif kważi kull persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjon kellha biss kliem ta' tifħir għal din l-inizjattiva. L-ambjent dejjem sabiħ. Da ġnien missemma ħallu hawnhekk, tajjeb hekk kif inuh. Le, sabiħ ħafna. Anzi qed ngħidlek pjazza bħal di jixrilha li kollha xi ħaġa hekk. Ħafna u ġobni hija sabiħ. Sabiħ, ħafna sabiħ. Vera sabiħ. Bellezza, ħallu hekk. Li kollna dat tip ta' affarijiet jagħtu iktar image sabiħa ta' pajjiżna. Bellezza ġifieri jiena kieku nippreferi xi ħaġa hekk milli l-Pjazza Vojta bil-Funtana jgħidulkom il-verità.